Tuljum ta' tlieta l-Kamra tar-Rappreżentanti mistennija tiddiskuti fl-istadju ta' tieni qari tibdil fil-liġi brabta mal-inkjesti maġisterjali li jrid idaħħal il-Gvern ta' Bela bidla illi rċevit kritika qawwija mill-Kamra tal-Avukati, il-Malta Employers, Lajna Sell, il-Prim Mħallef Emeritus Silvio Camilleri, il-Professur Kevin Aquilina flimkien ma' persuni esperti u għaddit varji oħrajn. Din il-mossa ġiet deskritta bħala teddida diretta fuq id-demokrazija ta' pajjiżna, mossa biex Bela jipproteġi lil tal-qalba u ta' madwaru fil-konfront ta' investigazzjonijiet il-korruzzjoni, mossa illi ċaħħat id-dritt ta' ċittadin milli jitlob għal ftuħ ta' inkjesta maġisterjali. Tan fil-waqt illi aktar tard matul il-ġimgħa l-ħamis, il-Partit Nazzjonalista mistenni jressaq mozzjoni b'soluzzjonijiet għal problema tal-ulli tal-ħajja. Aktar kmien il-Partit Nazzjonalista insista li fid-dawl ta' żieda fil-prezzijiet ta' prodotti essenzjali fost oħrajn ikel u mediċini hemm il-ħtieġa u l-bżonn illi il-Parlament jiddiskuti l-isfidi li qed ħabtu wiċċhom il-familji Maltin u Għawċin mill-aktar fis. Partit Nazzjonalista jitlob illi l-aġġustament tal-ulli tal-ħajja il-kola jingħata kollu kemm hu ma jkunx taxxabbli li jitwaqqaf fond nazzjonali biex jipprovdi għajnuna finanzjarja lill-importaturi u l-esportaturi. Ta' filwaqt li l-Gvern għandu jipprovdi krediti ta' taxxa lill-SMEs u n-negozji biex jgħinhom jassorbu żieda fil-pagi mingħajr ma jkollhom ikomplu jolgħu il-prezzijiet. Laqsant din il-ġimgħa li ġejja hija ġimgħa ferm importanti għal Roberta Bela, ġimgħa fejn irid juri verament x'inhu lan ta' tmexxija tiegħu jekux biex isalva lil sħabu jinjora lill-esperti u l-Partit Nazzjonalista jew il-ħtiġijiet tal-familji Maltin u Għawċin.